Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Witch in Witch fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħlijiet tagħhom. Illum imiss lil Xarlo Camilleri u se naqralkom ftit poeżiji mill-ġabra tiegħu ta' twaġġi. Xarlo Camilleri huwa Karmelitan, igradwa fil-filosofija u l-istorja tal-arti fl-1997 u fit-teoloġija fis-sena 2000. Jaħdem bħala lettur fil-Fakultà tat-Teoloġija tal-Università ta' Malta. Huwa wkoll id-Direttur Eżekuttiv tal-Carmelite Institute Malta. Naddu issa għal-qari tal-poeżiji. U nibdew bl-ewwel waħda. Fil-ġnien taż-żebbuġ. Il-kalċi mimli, kważi sa xfar. B'kull qatra mferra, iż-żmien jiqsar. Dak il-waqt jasal, skont kliem ħabbar, li jibda jċarċar tad-demm il-qtar. Poeżija oħra jisimha Strada Teatro. Intfew id-dwal, infetaħ is-siparju, kollox imħejji fiċ-ċirku tar-realtà. Bdejna bil-wirja tas-soltu, il-folla, l-ajjat, id-daħk u ċ-ċabċib. Kollha ħarġu ċakkara, kull wieħed jiddandan b'semu. Flors għami ta' dat teatrin. Libes il-porpra ta' żuffjett, ħareġ ukoll il-buffu, mobbi bil-għajb li ħafuqu waqt sokor qaddis. Għaddej b'wiċċu bħażniet minn qalb spettaturi kurjużi, jiżeffen fuq pass tqil, sa ma jasal fil-post imħejji għalih mid-drammaturgu. Min qalbu toħroġ karba li fuq fommu saret talba. Erġejja għal darboħra u iqa fassa ħdejja, tħallinix waħdi, nilaba tal-buffu fid-dram il-bluat. U dik kienet Strada Teatro. Se naqralkom l-aħħar poeżija llum u d-disa. Fil-ħobs miksur fuq il-midbaħ, il-ksur ta' ġismi, qalbi, ruħi, isir debħa fuq altar il-ħajja. Nixrob mill-kus, la sir imħallat bil-qtar tal-ilma mielaħ, ħireġ mill-masar ta' qalb minfuda u ta' qalb maqsuma, blotja li xejjen il-jien biex jitnissel dak li hu. Fuq il-mejda ftit frak tal-ħobs niexef u żewġ qatrit ta' sir li sar ħall. Nistenna ċass quddiem il-qassis li waħdu jaf is-seħer ta' dan ir-rid. U dik kienet il-poeżija qudiesa minn ta' twaġġi. U issa nistieden lil Xarlo biex jiġi hawnhekk. Grazzi ħafna Charlotte għalli. Grazzi lilek tal-qajta. Għandna ftit mistoqsijiet għalik. Nibdew bl-ewwel waħda. Strada Teatro u qudiesa, żewġ poeżiji fost dawk li qrajna, jagħmlu referenza għar-rwol tal-qassis f'dinja li anke jekk forsi ma tilfitx is-sens ta' rid, saret tesiġi validazzjoni tiegħu. Il-qassis li inserta wkoll poeta qed ifittex din il-konferma jew validazzjoni. Fil-fatt silta minna kienet nistenna ċass quddiem il-qassis li waħdu jaf is-seħer ta' dan ir-rid. Bil-kajżura li qata' eżatt wara l-kelma waħdu jaf. Fi Strada Teatro insibu r-rima karba talba, il-karba li ssir talba. Tħallinix waħdi nilaba tal-buffu fid-dram il-bluat, tajt il-poeżija. Tħallinix waħdi u waħdu jaf. Imma rid huwa bla dubju attività essenzjalment soċjali. Nistgħu nitkellmu fuq ritwal fil-kuntest ta' individu iżda mhux rid. Forsi huwa proprju dan il-fatt li joħloq il-bżonn għal konferma jew validazzjoni fik. Sewwa, huma żewġ poeżiji distinti, Strada Teatro u d-disa, huma differenti anke fil-ħsieb tagħhom. L-ewwel waħda hija xi ftit ukoll riflessjoni fuq il-problema tar-rid illi huwa biex ngħidlek struttura soċjali, imma fl-istess ħin jista' jkun rid jew ritwal vojt. U allura hemm dik is-sens ta' waħdu f'dan ir-rid u waħdu biex ngħidlek f'din ix-xena li jisseħħ fi Strada Teatro. Mentri fil-poeżija l-oħra qudiesa hemm l-idea jew kellha riflessjoni fuq il-qassis illi jsir ħaġa waħda maġuma dan ir-rid il-qudiesa u hemm referenza għall-qassis il-kbir, għall-qassis li hu Kristu u li fil-proċess tal-għexien tal-ħajja u tar-rid li jfisser din il-ħajja, wieħed ikun qed jistenna mhux il-validazzjoni, iktar mill-validazzjoni illi jifhem x'qed iseħħ f'ħajtu, x'qed iseħħ. Ġifieri allura fil-poeżija qudiesa għandek
ir-rid li joħroġ minn esperjenza mgħejxa, minn esperjenza ta' ħajja, mhux rid vojt jew rid biss soċjali jista' jkun biss element folkloristiku ta' xi ħaġa fil-passat, xi ħaġa moddija, xi ħaġa li forsi llum ma tantx għandha biex ngħidlek impatt fuq anki il-ħajja ta' kuljum tal-bniedem. Naħseb dawk huma żewġ poeżiji li għalkemm forsi tematikament jaqblu flimkien, ma meħudin minn żewġ angolaturi differenti. Fil-poeżija Ecce Homo hemm referenza diretta għal sens ta' ironija fil-kuntest tal-Ecce Homo, il-figura tal-Kristu biċ-ċer. Tellif u rebbieħ fl-istess ħin. Rebbieħ għax tellif. Silta minna jitmur hekk. Min jaf nisimgħux għal darb'oħra jitlissen quddiem falliment li d-dinja rebaħ Ecce Homo. Il-poeżija tiddeskrivi spettaklu li hu qatt ma rid u spettaklu li hu forsi rid. Id-dikotomija bejn rebħa u telfa, bejn spettaklu mixtieq u spettaklu mhux mixtieq, forsi tirriżolva ruħha fil-figura ta' Kristu. Il-Kristu li kellu jitlef sabiex jirbaħ, jew min-naħa l-oħra hija twissija għal min juża l-figura ta' Kristu f'kuntest strettament politiku. Din il-poeżija għandha żewġ livelli, hemm il-livell biex ngħidlek ta' spettaklu li Kristu ma ridux, spettaklu li ġie mġija li jidħol fih fil-kundanna tiegħu quddiem il-folol fuq il-litostrotos ta' Pilatu. Imma fl-istess ħin ukoll xi kultant hemm dan il-periklu illi r-reliġjon toħloq spettaklu illi qiegħed tkun trid. Ġifieri allura ma timxix fuq il-passi tal-fundatur tagħha ta' Kristu illi huwa għażel li jkun dak li hu. Ovvjament, dak li kien Kristu kellu wkoll impatt politiku għax kollox fis-soċjetà hemm impatt politiku fis-sens wiesa tal-kelma, ġifieri mhux il-politika ristretta kif forsi nifhmu aħna fuq livell popolari. Però jista' jkun hemm dan il-periklu illi l-impatt tal-bniedem reliġjuż, tal-bniedem biex ngħidlek spiritwali, tal-bniedem li għandu fidi, ikollu impatt politiku jew inkella jipprova jkollu dak l-impatt politiku kif nifhmuh fuq il-livell popolari u dak jiena nasal biex nikkritika ħafna. Ovvjament, kull stil ta' ħajja, kull tħaddin ta' ideal se jkollu impatt politiku fuq is-sens wiesa tal-kelma u dak huwa inevitabbli. Però hemm dan il-periklu wkoll li nistgħu nużaw l-ideal tagħna jew il-fema tagħna jew it-twemmin tagħna biex ikun hemm ukoll impatt. Kien hemm fl-istorja tal-reliġjonijiet dan biex ngħidlek din ix-xewqa jew din l-imġiba illi ikollha impatt fuq il-politika kif nifhmuha fuq livell popolari anki f'pajjiżna. U dan jien għandi daqsxejn riservi għalih u ftit kritika fuq. Tajjeb. Il-figura tal-mara tidher fatt ta' poeżiji fil-ġabra, mara ta' dmuħ fuq stella maris mimlija bil-grazzja. Dejjem fil-kuntest tal-om, dejjem assoċjata ma' kliem bħal ġuf, bina, ommi. Kif twieġeb lil min forsi jara f'dan eżempju ieħor tal-limiti tal-viżjoni reliġjuża tal-mara, il-mara ridotta għal funzjoni bioloġika ta' ġufa? Sewa, mela hawnhekk huma poeżiji Marjani dawk li ġew kwotati, imbagħad hemm poeżiji oħra bħal l-Alla ta' Missirijietna u hemm xi tnejn oħra bit-Taljan li hemm dera oħra tal-figura tal-mara. Dawn il-poeżiji li ġew kwotati hemm iktar milli fuq il-mara fuq l-arketip femminili li arketip femminili reliġjuż u allura nsejħilhom jiena il-figura Marjana. Ġifieri nafu Marija fit-tradizzjoni nisranija kemm hija l-figura per eċċellenza Marjana. U ġifieri dawk tliet poeżiji jieqfu fuq dan il-livell ta' poeżiji Marjani u jesploraw dan l-arketip femminili li jidħol fuq l-om, jidħol fuq il-ġuf, ġifieri huma arketipi li iktar milli jgħidu xi ħaġa fuq il-mara, jgħidu fuq din il-kapaċità tal-bniedem li jkun kreattiv, il-kapaċità tal-bniedem ukoll li jkun riċettiv u niżżilthom jiena jew nkella tajthom forma billi żewwiġthom ma' dan l-arketip Marjan. Imma tista' dawk il-poeżiji jistgħu jkunu wkoll referenza għall poeżija nnifisha li hija azzjoni kreattiva u att kreattiv. Ġifieri ma naħsibx li għandhom jinqraw dan is-sens ta' li jiena jew il-poeżija għandha xi sens riduttiv ta' dak li jien mara. Il-mara hija aktar minn hekk, ġifieri ma nistgħux nirriduċu
il-persuna kemm jekk mara jew raġel għal bioloġiżmu. Ġifieri l-viżjoni tiegħi dwar il-mara hija aktar wiesa minn. Mela, l-aħħar mistoqsija, mbagħad ngħaddu għall-kodba li ġibt miegħek. Imxerda qalb il-ġabra hemm qatt ta' poeżiji li jesprimu ċertu diżappunt bid-dinja attwali. Ad mortem festinamus lejn il-mewt inħaffu tiddeskrivi din id-dinja bħala dinja blaqluħ. F'mimlija bil-grazzja, ommalla tidher imnikta għad-dera tad-dinja. X'inhu l-qofol ta' dan id-diżappunt? Sewa, hemm poeżiji li fihom diżappunt, imma hemm poeżiji li bħal din Ad mortem festinamus iktar milli diżappunt. Speċi il-poeżija qiegħda tara jisu kemm il-bniedem kapaċi jgħix fl-illużjoni li l-mewt mill-aħħar mista tiġi. Mentri fil-fatt l-emresqin u naħseb il-maturità u li jenna ngħixu anki ħajja fil-milja kollha tagħha huwa li biex ngħidlek nagħmlu paċi u slim ma' dan il-fatt tal-mewt li huwa parti mill-realtà, mill-ħajja tagħna. Però hemm ukoll hija poeżiji li juru ċertu diżappunt fuq dak li ma jkunx miexi sew fil-ħajja tal-bniedem, fil-ħajja soċjali. U dan jidher l-iktar ukoll mod iktar filosofiku, iktar biex ngħidlek astratt fil-poeżija ħarija tal-ġabra li huma iktar ta' forma minimalista, il-vrus magħmulin minn kelma. U hemm dan is-sens ta' biex ngħidlek ta' xi ħaġa li qed isseħħ u xi ħaġa qed issir imma għadha mhix kompluta. U li resqin lejn isu milja ta' xi ħaġa imma li għadha mhijiex ma waslitx fil-milja kollha tagħha. Issa hawnhekk kif għadlek l-ewwel għandna ftit kodba li ġibt miegħek, tgħidilna xi ħaġa dwarhom. Sewa, huma kodba biex ngħidlek simboliċi għażla għandi l-aspett reliġjuż biex nitkellmu hekk, l-aspett letterarju, l-aspett teatrali u l-aspett filosofiku li naħseb jintaġnu kollha fil-poeżija tiegħi. L-aspett reliġjuż jew mistiku San Ġwan tas-Salib l-influenzjani ħafna fil-kitba tiegħu, dan il-ktieb oħxon ta' hawnhekk, il-kitbiet tiegħu kollha. Jolqotni ħafna xu poeta l-ewwel qabel kollox, li mbagħad jidħol fid-dimensjoni mistika tal-esperjenza tiegħu tal-fidi, dimensjoni mistika li tfittex li taraf id-dinamika interjuri jew ġewwenija ta' dak li jgħaddi fil-qalb tal-bniedem, fil-ħajja tal-bniedem reliġjuż, iktar milli reliġjuż, tal-bniedem li jidħol fir-relazzjoni. San Ġwan tas-Salib jara relazzjoni ma' Alla bħala fuq il-livell ukoll ta' relazzjoni umana. Ktieb awtur li influenzani ħafna, naqrah ħafna drabi, darba qrajtu mill-bidu sal-aħħar, ma kultant infittex xi paġni, speċjalment il-poeżiji tiegħu. Bat l-aspett reliġjuż ieħor, dan il-klassiku li wkoll huwa maqlub għal-Malti, l-Bhagavad Gita, li ġej mit-tradizzjoni tal-Vant imbiegħed, u li wkoll jitkellem b'mod poetiku fuq din it-taqbida interjuri personifikata f'Arġuna u Krishna li jgħalmu jagħtih kliem ta' erf biex ikun jista' jiġġieled din it-taqbida interjuri tal-bniedem li jsib lilu nnifsu, tal-bniedem li jagħmel l-għażliet tiegħu. Ma żewġ biex ngħidlek kotba li huma l-qalbi ħafna. Bataw il-biografija ta' Charles Chaplin. Charles Chaplin kien jaffaxxinani anke minn mindu kont xkejken. Il-figura tal-buffu li toħroġ ukoll fil-poeżiji tiegħi. Nara figura interessanti ħafna għal-fatt li għalkemm hemm l-aspett ta' bluha, mhijiex bluha vojta, ma hija bluha li ħirġa kważi minn persuna li kapaċi titraxxendi liebes u l-ikraħ tal-ħajja u kważi tirbħu billi tesprimih fil-bluha. U fl-istess ħin, bħal każ ta' Charlie Chaplin, jipponta lejn biex ngħidlek lejn ċertu awtentiċità u anke lejn ċertu biex ngħidlek nuqqas ta' falsità fil-mod ta' kif wieħed jgħix fil-opera ta' Charles Chaplin. Il-biografija tiegħu hija sabiħa ħafna u titfa' ħafna dawl fuq anke l-produzzjoni tiegħu. U għal-qalbi wkoll għaliex dan huwa ktieb li kien tewli li qal Charles Take. Kien ikollna ħafna diskussjonijiet u ħin jitfall niddiskutu u kien tani dan il-ktieb jgħadni nozzu ħafna. Batem Orhan Pamuk li żewweġ f'dan il-ktieb My Name is Red, ktieb sabiħ ħafna, miktub fuq il-forma tal-Quran, il-kapitli huma ishom is-sura tal-Quran u jolqotni ħafna għaliex
ipoġġi il-Clash of Cultures biex ngħidha bl-Ingliż li hawn bħalissa lejn il-perjodu tal-Imperu Ottoman u l-Imperu Venezjan. U f'dan il-romanz tiegħu jirnexxielu juri kif fl-aħħar mill-aħħar iż-żewġ kulturi qed jitkellmu fuq l-istess realtà b'lingwaġġ differenti u qegħdin jiklexjaw mhux fuq dak li ma jaqblux fuq ma fuq dak li jaqblu. Huwa interessanti ħafna anki l-fatt li juri din ir-relazzjoni li hemm bejn reliġjoni u fidi u anki l-aspett politiku tagħha u l-ramifikazzjoni politiċi tagħha. Mbagħad għandna l-aħħar żewġ kotba, Solovjev, filosofu li nħobb ħafna, The Heart of Reality. Dan l-element ukoll biex ngħidlek simbolista li inti ma tiqgħux biss fuq dak li jidher, imma li tipprova tmur lil hemm minn dak li jidher mhux biex taħarbu ma biex issib is-sens li hemm warajh. Ġifieri jiena nemmen li għal kull ħaġa fil-ħajja u għal kull ma jeżisti hemm sens. U Solovjev huwa dan l-awtur filosofu simbolista li jagħti wkoll jipprova jifhem x'inhu s-sens wara r-realtà li aħna ngħixu. U Beckett ukoll, ġifieri kieku jkollni niġbru f'lingwaġġ teoloġiku huwa rivoluzzjonarju fejn jidħol teatru. Però huwa wkoll ifittex biex ngħidlek dak is-sens li hemm moħħbi wara l-esperjenza tal-ħajja mbagħad jesprimiha fl-opra teatrali. Dak li kieku fit-teoloġija kieku jkollna niddiskutu ma' teoloġiku naqilbuha għal-logos, dak li jagħti raġuni u sens għal dak kollu li hemm u li jeżisti u li ngħixu fih. Kotba differenti, però li għandhom kważi l-istess fil taħsib. Grazzi ħafna, interessanti ħafna, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Grazzi lilkom. Aħna wasalna fit-tmiem programm ieħor Wiċċ in Wiċċ, narawkom il-ġimgħa d-dieħla ma' awturi u awtriċi oħra.